Għal ħafna minna, Keith Demikoli huwa preżentatur, ġurnalist u qarrej tal-aħbarijiet. Iżda għal għadd sabiħ ta' studenti, Keith huwa wkoll ambaxxatur tal-qari. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu ħattret 30 ambaxxatur u ambaxxatriċi tal-qari minn oqsma differenti, bħal-mużika, l-isport u l-ġurnaliżmu, sabiex iduru l-iskejjel u l-ħwienet tal-kodba u jqabdu n-namra tal-qari lit-tfal Maltin. L-inkun ambaxxatur tal-qari huwa privileġġ u onur, issa dan mhux qed ngħidu għax ħafna nies jgħidu hekk u mhux għax nieħu xi forma ta' ħlas minnu għax dan huwa volontarju. Imma li bl-entużjażmu, l-passjoni u l-imħabba li għandi għall-qari nkun nista' b'xi mod tidħol fi klassi tara tfal li possibilment tinnota li daw qatt ma missew ktieb bidhom li fil-kodba obbligatorji tal-iskola u li taqruħut minnhom tgħidilhom jien kull marrit minn għandkom li minn issa l-qudiem taqraw 5 minuti jew 10 minuti kuljum, taqraw dak li jinteressakom. U daw jibdew jaħsbu jekk tibda tinnota x'in tgħidilhom isma' dan huwa l-impenn li sentikom minn issa l-qudiem li tippruvaw li taqraw kuljum. U uħud minnhom ġieli jistaqsuni mal xiex hemm bżonn taqra x'fi għali taqra. U mbagħad waqt daw is-sessjonijiet il-fatt li aħna waqt li nkunu qed naqraw xi rakkont storja li toġobhom u niltaqgħu ma' kelma ngħidulhom kontu tafu x'inhi jien naf dħalt bejn basla u qoxrita u daw uħud minnhom jibqgħu iċċassati. X'inhi din l-espressjoni? U meta nibdew nispjegawha bl-għajnuna ovvjament għax inkunu tqajna magħha fi ktieb. Ngħidilhom qed tara x'qed jagħmlilna l-qari qed tiġielna iqanqlilna l-ħsieb l-għarfien tagħna dwar kelma li ma konniex nafu li tallimniha u issa għandna kelma oħra u espressjoni oħra meta nkunu qed nitħattu ma' xi ħadd nistgħu nużawha. F'dawn l-aħħar snin innutajt xi ħaġa straordinarja ma verament ta' sodisfazzjon li ħafna Maltin ma għadux lura milli jiktbu bil-Malti u ituna kodba verament tajbin bil-Malti. U dawn mhux biss il-kodba li nieħu miegħi l-iskola meta nkun qed naqra l-itfal li neqpa' impressjonat bl-istil ta' kitba u bl-użu ta' Malti tajjeb ħafna li jtuna, imma naħseb li b'dan il-mod żiedu l-imħabba. Jien qed ninnota jisu hawn ġenerazzjoni li saret tħobb ħafna il-sinna u din hija xi ħaġa li jien ma kontx qed notajta fil-tul it-tfulija u ż-żożija tiegħi, imbessi jisu hawn moviment ta' aktar żgħażagħ adolescenti li mhux neċessarjament bl-għajnuna tal-kodba biss, anke bl-għajnuna ta' jisu min li hawn biex verament nożżu u nsettqu din lingwa sabiħa li għandna u nħarsuha x'hekk ma nħarsuhx aħna ma ħaresha ħadd għax din hija mitkellma minn dal-poplu ta' ftit aktar minn 400,000. Imma nnutajt li bl-għajnuna tal-kodba qisu għandna gwardjan ġdid, għandna assis ġdid li bih qed jgħinna niżviluppawha u nħoss li dan il-qawm li kellna f'dawn l-aħħar snin bl-għajnuna tal-kodba tajbin ħafna bil-Malti, naħseb li ħajqpa' għaddejja għal ħafna snin oħra. Jien l-ikbar messaġġ li għandi huwa l-ġenituri aktar milli għat-tfal għall-adolescenti u ż-żgħażagħ għax dejjem nitkellmu kemm huwa importanti li naqraw. Imma naħseb l-ikbar illum qegħdin fera ta' media soċjali bl-influencers. Jien nibqa' ngħid l-aqwa influencers li għandna fis-soċjetà fir-rigward tal-litterizmu huma l-ġenituri. Jekk il-ġenituri jsibu ftit minuti kuljum ipoġġu fuq is-sufan fil-kċina x'imkien, iwarbu t-televiżjoni u kollox li jkun qed jagħmlu, jaqbdu ktieb f'idejhom u jaqraw u jħallu l-mobile għal 10 minuti, it-tfal mingħajr ma jridu ħajinfluwenzaw ruhom il-ġenituri għax it-tfal jinfluwenzaw ruhom minn dak kollu li nagħmlu aħna l-kbar. Allura jekk il-ġenituri jagħmlu dil-biċċa xogħol jaqbdu ktieb f'idejhom, ovvjament jassiguraw li hemm kodba adattati u interessanti għal uliedhom li jistgħu jaqraw magħhom, dik ħatħalli impatt enormi fuq l-iżvilupp tat tfal tagħhom u li għanqlu jkattru l-imħabba tal-qari tat tfal tagħhom stess dak il-ħin imma b'mod partikolari li dik ma tkunx biss ta' darba imma li tiqbal dejjem.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.